l-obbligu ta' garanzija bankarja biex min jieħu dik l-art li jonora il-kondizzjonijiet ta' ftehim. Meta il-Parlament approva il-trasferiment tal-art b'vot unanimu, il-garanzija bankarja ta' 1.2 miljuni sparixxiet bħalma naqsu wkoll l-ammonti ta' kirijiet dovuti. Il-mistoqsija li aħna qegħdin nagħmlu hu illi meta wieħed iqis li din il-kumpanija li ġiet allokata l-art hija kumpanija li tikri t-tenet għall-attivitajiet politiċi li ġiex partiti, qegħdin insaqsu jekk il-partiti politiċi il-PM u l-Labour Party u mhux iħallsu għall-kirijiet ta' dawn it-tenet. U jekk qegħdin iħallsu juruna l-irċevuti. Aħna naħsbu li mhumiex iħallsu u l-informazzjoni li għandna hi li mhumiex iħallsu. U allura jekk mhumiex iħallsu hija loġika l-konklużjoni illi l-mod kif mexa il-Parlament biex alloka din l-art huwa ħlas minn fondi pubbliċi għal servizzi li ħadu il-partiti politiċi. Ġifri biex nifhem so, il-kumpanija qed issemmi l-kumpanija li tipprovdi t-tinet lill-partiti politiċi biex jagħmlu l-attivitajiet tagħhom. L-alternattiva inti għandek informazzjoni li l-partiti politiċi mhumiex qed iħallsu għal dawn it-tinet jew forsi għandhom xi kontijiet pendenti u biex forsi jibattu għal dan kien hemm dan il-fejn unanimu fil-Parlament. Scratch my back and I'll scratch yours.